Biex tkun żviluppata l-art tas-sit fejn hemm it-tankijiet tal-fuel f'Birzebbuġa, il-post mhux biss jeħtieġ li jiżarma iżda hemm bżonn ukoll ta' proċess ta' dikontaminazzjoni. Iddikjara dan l-Inġinier Robert Ghirlando meta mistoqsi mit-Times of Malta dwar kemm hu vijabbli li dan is-sit ikun post alternattiv għal proġett tal-American University of Malta. Dan is-sit kien wieħed mit-tliet proposti mhux studjati li għamel il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Meta eżaminati mill-esperti, l-ebda sit alternattiv propost minn Busuttil ma rriżulta li jagħmel sens, filwaqt li tnejn minnhom mhux fin-nofsinhar tal-pajjiż. Il-Professur Ghirlando, ex-chairman tal-Ene Malta, sostna li hemm possibilità kbira li taħt l-art li fuq hemm it-tankijiet tal-fuel għad hemm depożiti taż-żejt. Għalhekk is-sit magħruf bħala l-faċilità tal-31 ta' Marzu jirrikjedi studju xjentifiku biex jitnaddaf miż-żejt li seda ċorbot il-ġebla tul is-snin. Iktar minn hekk Ghirlando fisser kif it-tankijiet jistgħu jitneħħew biss meta jkun assigurat li m'hemm l-ebda gassijiet preżenti. Minkejja li wieħed ma jistax jiddetermina kemm idum il-proċess biex is-sit ikun lest tal-iżvilupp, dan id-dewmien se jkun ta' ostaklu għall-investiment tal-Università. Iżda din ma kienx l-unika raġuni għaliex dan is-sit f'Birzebbuġa ma kien se jkun wieħed fattibbli. Iż-żona hija biss nofs l-ispazju meħtieġ mill-investituri u peress li jinsab f'nofs żona residenzjali m'hemmx lok għal espansjoni. Iż-żewġ siti alternattivi oħra li propona l-kap tal-Oppożizzjoni kienu l-Isptar San Luqa u l-eks fabrika tad-Dawti fl-Imrieħel. Dawn il-proposti waslu għall-oġġezzjoni tal-imsieħba soċjali. L-Isptar San Luqa huwa parti kruċjali mill-pjan tat-titjib fis-servizzi tas-saħħa li għalih hemm tliet espressjonijiet interess, filwaqt li l-art tad-Dawti hija maħsuba għal użu industrijali.